Fil-gżira ta' villaġġi li rridu nagħmlu minn Għawdex iż-żgħażagħ għandhom ir-rwol ċentrali. Irridu li jkunu huma li jaħsdu l-opportunitajiet dejjem jiżdiedu li qiegħda toffri din il-gżira għalhekk se nkomplu ninvestu fikom, fl-edukazzjoni tagħkom. Kien dan il-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela fiż-żjara li għamel fis-Sixth Form ta' Għawdex Ser Emmej Refalo, istituzzjoni edukattiva li fil-waqt li qiegħda tipprepara lil madwar 400 student biex ikomplu bl-edukazzjoni terzjarja tagħhom f'ambjent li ġie rinnovat fl-aħħar snin permezz ta' opportunitajiet ta' tagħlim informali qiegħda wkoll issaħħaħ il-ħiliet tagħhom u tippreparahom għall-futur. Fil-fatt it-taħriġ li qiegħda toffri tinkludi fost oħrajn ħiliet marbuta mal-intraprenditorija, public speaking u interviewing skills. Fis-tqarrija ġie spjegat kif diskussjoni li kellu ma' wħud mill-istudenti il-Prim Ministru irrimarka li ma tistax tiġi diskussa l-implementazzjoni tal-viżjoni għal Għawdex jekk ma jiġux inklużi żgħażagħ li għandhom ir-rwol f'Għawdex tal-lum biex jippreparaw Għawdex ta' għada. Hawn Dr. Abela ħeġġiġhom ikomplu jersqu l-qudiem b'aktar idejat ta' x'Għawdex iridu u biex ikomplu jisfidaw l-status quo u jkunu huma li jfasslu l-politika l-Għawdex. Il-Prim Ministru spjegaw ukoll l-impenn tal-Gvern għal Għawdex imur lil mill-kliem hekk kif ir-riżultati jitkellmu waħedhom fosthom dak li f'għaxar snin ġie rdoppjat in-numru ta' ħaddiema mal-privat f'Għawdex stess. Fil-fatt il-Prim Ministru sostna l-obbligu li tiġi assigurata sistema edukattiva li tkun fost l-aqwa, dan anke bil-miżuri li qed jittieħdu fosthom dik ta' żieda fil-istipendju għal dawk l-aktar setturi bżonjużi. Dr. Abela untenna kif ir-Reġjun ta' Għawdex jimmarka l-ogħla rata ta' persuni gradwati kważi d-doppju tal-medja nazzjonali. Għalhekk din l-enfasi fuq l-edukazzjoni li sostna li tispjega li żdiedu l-karrieri ta' kwalità f'Għawdex fl-aħħar snin. L-istqarrija mill-uffiċċju tal-Prim Ministru spjegat li anke l-ammont ta' dawk li jaħdmu fis-servizzi professjonali illum hu 5 darbiet aktar minn dak li kien 10 snin ilu, konferma li edukazzjoni jaqwa twassal għal karrieri aħjar għall-Għawċin. Il-Prim Ministru kien akkompanjat mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri, mill-Ministru għall-Edukazzjoni l-Isport iż-żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima, mill-Prinċipal Sean Zammit u l-Kap tal-Iskola Franklin Zammit Galja.